L-Oppożizzjoni Nazzjonalista rrifjutat li tkun involuta fi proċess ta' konsultazzjoni biex jinħatar ir-regolatur ġdid għall-iskema dwar il-beħ tal-passaporti. Iddikjara dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li minflok insista mal-Prim Ministru Robert Abela biex iwaqqaf din l-iskema li ġabet ħsara l-reputazzjoni ta' pajjiżna fuq livell internazzjonali. Sa minn Ġunju tal-2019 il-Gvern Laburista Malti bieħ xejn inqas minn 1198 passaport Malti lil barranin, b'ħafna minn dawn qatt ma resqu lejn Malta minkejja li suppost jgħixu hawn għal sentejn. Dan apparti li ripetutament ħarġu diversi stejjer dwar is-suppost Maltin ġodda li kienu involuti fi skandli kbar madwar id-dinja u li qed jaffaċċjaw akkużi li jvarjaw minn ħasil ta' flus għal korruzzjoni. Lejn tmiem is-sena li għaddiet saħansitra fetħet investigazzjoni li dwar għaddej proċess fil-qorti fuq akkużi ta' influenza politika fil-beħ tal-passaport Malti. Dan wara dikjarazzjonijiet serji fil-konfront ta' ditta legali li nqabdet filmat ta' stazzjon Franċiż. Jiem wara dan il-filmat dokumentarju ieħor din id-darba Olandiż kompla jikxef l-abbuż ta' din l-iskema bil-ġurnalisti mur ħabbat fuq bibien li suppost fihom jgħixu dawk li xtraw passaport Malti imma ma jsibhomx hemm. Madankollu bidla fit-tmexxija tal-pajjiż ġabet kontinwità anke hawn b'Robert Abela li qed jiddikjara li bħala Prim Ministru lanqasu mhux se jwaqqaf din l-iskema. Il-Kamra tal-Kummerċ hija waħda mid-diversi fuċijiet li trid li għalissa l-iskema tkun sospiża. Iżda skont Robert Abela, id-due diligence li qed isir huwa biżżejjed. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija min-naħa tiegħu irid li l-beħ tal-passaporti jieqaf immedjatament.